Il-ħat fil du players tal-prezentu oħrajn li kienu jilabu ma' tim nazjonali malti fil-passat sebħu fil rnd sabiex jikontribwixu għal kawza ġusta dan waqt attività fejn fija l-publiku kellu l-opportunità li jiltaqa' l players fil waqt li fl-istess ħin li l fondazzjoni Caritas, fondazzjoni li tajn l persuni fil-faqar fil waqt li tajn ti promuovi l-izvilup ta' persuni lejn ħajja ħjar anke ma' li joltu fost l il-vizzju ta' droga. Kruta News jus zardin l attività fejn emek tkellem maħut mill players li jazlu jikontribuċu f'din l imtella' f'i f'izmin tal-festi. Emek tkellemna ma l-ex players ta' tim nazjonali malti, Raymond Vella, maruf bħala l-mundu. Tajna jina u players l-antiki u tal-passat għan u tal-prezent u nasa pieċa għal-karita u kellimna u ma' numru ta' players uħrajn fost Tom li l-lum il-ġurnata għandu 86 sena. Jena kiena ta' dijata ċimmi briffa li s din l-laqa biex jinġabru flus għal-karitas u għahna għassajna li ikun għast tajja. Għanni li biex najnu biex jisbru għal-karitas nammer u l-ohra l-affarit l-ohra l Aħna nintaqaw spiss aħna t specialment imma ħafna mill-plejers li tazmin għatanċ nintaqaw. Għappart li nintaqaw aħna bejnietna x'indumu ma nintaqaw li edha għal-ċaħġa sabija tal-Karitas li tejn dak li jkun. Prezenti kienem u kol-plejers kurrenti fostom met ju u uħej li buġeja. Etna ra' niltaqa ma' x-players li forsi ma' kellex il-ċans niltaqa ma' Jien Jinfortunat li għandi anke fil-familja li huma umma x-players li li dġal t-ajt ma' ċertu players, pero ja' xaġa sabiħa li t taqa ma' dawk li labu labuqablik jħaw nur li jtnu ta' ċertu players li ovvjament jaffrajtum fu televizjon ma ta' jew zaħira, jow ċertu players li kienu kjukoċaw kol ma ta' kon tizarġi fil-dajem sabi ħalin ta' għatli Malta. U ovvjament il-fat li ġejna u kal-kawza ta' jibija xaġa sabi ħafna. attivita attività inkludi t-esibizjoni minn tal-Futbol li ġina u sena l-ohra minn President tal-FIFA Gianni Infantino kifu kollera t-sem ta' busta polizija u membri tal-forzi armati ta' Malta.